Kompli. Il-festi, inti kif rajtu jibidlu? Differenza minn dok il-żgħir għallum. Hemm ħafna differenza. Hemm ħafna. Qabel konna noħorġu, immorru u nisken toħroġ. Illum ankollhom bdejt toħroġ ma issa dil-aħħar biċċa. Dit-tal-marda. Nsija, tista' tagħmel xejn fuqha. Issa s-sista għaddiera naraw. Anke aħna bandu kontu rġiru. Kan ndoqqu ġewwa. Għaxi fuq bandu kontu rġiru nista' jitkellem. L-aktar. Qed tifhem anke ħaddingli. U anke l-mellieħa, dawn it-tieda se nsemmilek. L-istess jagħmlu l-attivitajiet ġewwa. Ma m'hemmx differenza ħadna ta'. Jiġifieri għadu fil-festi. Dan għadha iżjed qabel għax kienu krem ċerti ġrid. U fl-87 ukoll iġġieldu ħamru. Kienu taraw tal-Marsa. Għandi l-ittar tal-Rizzont għandi qiegħda tagħha. Qiegħed hemmhekk niġbru ferut għandha jiena u rispettu l-istu dik iż-żmien. Inti kont tiġġor dak il-xismu għaw dak l-ilju. L-ilju. Dak imbagħad waqaf. Waqaf tiegħek. Għax imbagħad daħlaq da sar president ġdid u ma kienx jidni nerfgħu. Biex ma u konna nerfgħu ġol gażi. U jikol xorta nerfgħulu minn ġol pjazza, ma kienx irid. U anke s-sapparista, kemm ilu, ħriġtu għaġġej tax il-president li hemm, kien qed jieħorġi daqsxejn, qed tifhem. Imma u ftit u sollum il-ġurnata jiena msoqgħod ikollu bieħek, qed tifhem. Għamit 36 sena nerfgħu. U ta' kizmir, bennet ma' kienx jedin bil-ħinijiet, bla-ħinijiet, għal-basijat banda. Mekku. Imma għabbe mux għal-basijat, għabbe kont bil-ħinijiet s-sarba unos, t-spikta f-sarba f-sarba f-rodu. F-fiktat l-għol masajti banda ħaddingli, f-proponiet s-sir banda ħaddingli, u s-sekondat minn ċertu jgħet għantu għazzu parti, għantu jgħazzu parlu mejiet. Għattifem, u bab, jien kont segretarju, u segretarju jien kont. Tal-banda ħaddingli. Wara, jena jtirajt minn minn komitat, għalix imħabba l-politika, jessu kol ma bħiġu kassar. Għallu li jgħu ma t-istax ta' optiku, għallu għajn biex ma għara xtabil, u ma xin xej, ma għax fil komitat. Nefer standard bis. Sawa, għarajt. Għattifem, u għad membru onorarju jena. U jgħet minn li waqqaf il-brigata? Eja, fil-79, fil-79, out of the blue, waqqaf il-brigata laborista. U jenna fi kumilat laborista, mill-1976. Għafti brigata taħaddingli, uġe? Taħaddingli, taħaddingli. Kont fi kumilat ta' brigata ta' Marta, fi zazgutif. Għajt għattif xorta fuq il-banet, jemma. Għax għanka jgħi mill-banda ma' banda ta' partit. Jenni mill-1976. Nerfa dej u dejjem bl-standard. Dan u fi 67, taħad Mark Ver. Għaddu għiftu bukoll. Għarret. L-għawni matħalt ma pala driver, ma l-moto development cooperation. Il-kooperazzjoni tal-izvilup. Tal-izvilup, sawa. Minem, mumbat, fil 68, il-ċevejna jittra. Fennażlu, għek nażlux il-gvern. Jow il-kooperazzjoni tal-izvilup. U jena uħra, għazinna il-gvern. Minn fattiga, ma s-sid messagġir, u kienu tawni transfer. L-ewwel kienu se bagħthom il-pescarija. Imma l-pescarija kien hawnhekk, kien ilu ma nafx kemm u ta' x'kemm gerge, kellem il-Ministru Stafra x'kien. Sawa. Bakar ġi bagħthom il-Labor Office u l-għada bagħthom id-dwana. U min seba' sin u nofs id-dwana. Fis-79. Sawa. U bagħthuni il-biblioteka sem in-kamil sentin ma' Filip Muscat. Education. Ma kont il-biblioteka kbira. U minn hemm flejtitub, kien spiċċa minn ministru minn hemm u daħal lin ospiteri. Sawa. U lin ospiteri għad l-ġimgħat batalija. Għalli ġew peress għalli dispjaċini li se jkolli nubadek x'imkien jgħid. Qattu u badni fejn trid minn ġabni jgħu, jiġi jħodni miegħu. Għal-kassar. Bakmod il-orti? Sama. Mil-orti, batu mni maj minn s-tukassar. Minn s-tukassar zammi miaw għem biħam l-kolla, u d-nota palla mjent u nil-qaw jena mull miaw fil-għidda. Minn s-tukassar? Ġuzija. Ġuzija kassar.
Minem, min jamma ġisa kassar, u bat, tal bid-dere gver. Sawa. U aħna monnar urti. U ta' seku, bajt emmek il-urti. Finna ġitu, ġitu nil-li mur mar urti għad fari ċentru jirnu soċjali. U għamit salaxħa, sattu, fafin ċentru jirnu soċjali, emmek spiċċajt. Kun s-sirt senior messenger. U bat, kif spiċċajt il-rabat? Il-rabat, jena, dejna fil-67, kont jgħadu għab 66, ġew busket. U l-ewwel li ma mort, għana jgħidek ifeda, kont mort manna ħadda ta' tisfel, ta' il-ladam. U mek, kont nefawm l-standard, l-istess. Rajt il-rota biex għadda timxie tajjeb, mbagħad kien jiġri wiġi, u kien usadni ħaddingli, għalli biex nefawm l-standard. U bqajt nefawm l-standard, u mbagħad minnu membru, mbagħad. Puttaj drasi għal-komitat. Għassam il-karti, il-mattilek di, ta' banda kontu ruġġiru, ġorrabat, ċirkorari li ħorġu. Li ħorġu komitat. Unġob balkot, balan, somma di dazu, ta' rabba jnajka unek. Matu. Ta' festi għaddu għan, dill-listi għawa, dem bil-listi għaw, innim ġemma minn 90, sal-80, imma ta' jeddu mandi xkollux, u 90 na. Tera? Dan kolla, listi. Għandi xie niqsin ta' minnom. Imma, dan kolla ta' San Pablu jett, ta' rawnek. Għarra, dan kolla San Pablu, u San Pablu tal-belt.